Malta u l-Greċja ffirmaw ftehim ta' kooperazzjoni fil-qasam kulturali. Kien il-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej u l-Kummerċi Jimborġ li waqt żjara uffiċjali f'Ateni iffirma l-ftehim flimkien mal-Ministru tal-Affarijiet Barranin Grieg Nikos Dendias. Waqt id-diskussjonijiet li kellhom bejniethom iż-żewġ ministri komplew jintensifikaw ukoll id-diskussjonijiet fis-settur tal-kummerċ, b'mod partikolari bejn startups u anki fis-settur tal-fintech u l-ikel. Ġew diskussi wkoll fid-dettall ir-relazzjonijiet bilaterali u dawk multilaterali. Iffirmajna ftehim kif nistgħu naħdmu nikkollaboraw flimkien fil-qasam tal-kultura u allura issa il-Ministeru tal-kollega Bonnici u t-tim tiegħu jaħdmu sabiex jimplementaw u jaraw kif nistgħu nibbenefikaw minn dan il-ftehim u fl-istess ħin tkellimna dwar sfidi u opportunitajiet oħrajn kemm fil-qasam tal-kummerċ, però mbagħad ukoll l-Afrika ta' fuq u l-isfida tal-immigrazzjoni irregolari. Waqt iż-żjara uffiċjali tiegħu fil-Greċja, il-Ministru Borġ afferma l-appoġġ tal-Gvern Malti għal kandidatura Griega għal siġġu mhux permanenti fil-Kunsill tas-Sigurtà fin-Nazzjonijiet Uniti għat-terminu 2025 u 2026. Bħalissa, Malta toppuka wieħed mis-siġġijiet mhux permanenti u f'dan il-kuntest Malta qed tgħaddi lill-Greċja għarfien wara l-ewwel xhur tagħha fil-Kunsill tas-Sigurtà. Il-Ministru Borġ żar id-delegazzjoni fl-Ambaxxata Maltija fil-Greċja immexxija mill-Ambaxxatur Joseph Kuxkiri u rringrazzja lid-diplomatiċi kollha tax-xogħol importanti li jagħmlu b'risq pajjiżna.